Diversi ekonomisti qed jistennew li żieda l-għoli tal-ħajja fil-budget li jmiss titla' madwar 8 euro fil-ġimgħa. L-ekonomist tal-professur Philip von Brogdorf qed ibassar li l-kola għas-sena d-dieħla tkun bejn 7 u 8 euro fil-ġimgħa. Iż-żieda l-għoli tal-ħajja tinħadem fuq mekkaniżmu li jieħu in konsiderazzjoni il-paga minima kif ukoll il-bidliet fl-inflazzjoni matul is-sena ta' qabel. Kola ġifieri kif hu antiċipat naħseb tista' tkun 7 euro u possibilment anke 8 euro. U dan ovvjament għabbażi tal-moving average, ma ninsawx ġifieri aħna il-kola tiġi kalkulata fuq il-moving average, mhux fuq ir-rata ta' inflazzjoni kif tinbidel minn xahar xahar, imma fuq perjodu ta' sena, jiġifieri minn Ottubru sa' Settembru tas-sena ta' wara. U naħseb jiena l-moving average jista' jitla' madwar 4%, ġifieri allura għabbażi wkoll tal-basic wage li hija madwar 203 euro fil-ġimgħa, dik tiġi bejn ieħor 8 euro, bejn 7 u 8 euro, ġifieri dik huwa kif hu antiċipat. Ta' min wieħed ifakkar li matul dawn l-aħħar sentejn il-kola kienet euro 75 ċenteżmu fil-ġimgħa. Dan minkejja diversi appelli lill-Gvern sabiex jirrevedi il-mekkaniżmu ta' kif tinħadem iż-żieda għall-għoli tal-ħajja li qed titfa' pressjoni fuq min iħaddem. Diversi analisti qed ifakru wkoll li hemm tendenza li żieda fil-pagi twassal għal żieda fil-prezzijiet e kif min iħaddem jispiċċa jitfa' l-piż ta' din in-nefqa fuq il-konsumatur. Von Brogdorf qajjem il-mistoqsija dwar kemm il-Gvern se jiflaħ jibqa' jissussidja il-prezzijiet tal-enerġija għax ġment li dan is-sussidju jieqaf iż-żieda tal-għoli tal-ħajja għandha żgur tkun iktar minn 8 euro. Jekk ikun hemm żiediet fil-prezzijiet tal-enerġija li s'issa ma riżultawx, allura jista' wkoll il-kola tkun ogħla minn hekk. Però wieħed jittam ovvjament il-prezzijiet tal-enerġija jibqgħu issussidjati biex ovvjament l-effett tagħhom fuq l-inflazzjoni tkun waħda baxxa. Iż-żieda fil-prezz tal-materja prima diġà qed iħalli impatt fuq in-negozji hekk kif dawn qed ikollhom iżidu l-pagi sabiex iżommu l-ħaddiema. Bosta qed jisqu li jekk il-kola twassal għal żieda fil-prezzijiet tal-produzzjonijiet ta' bosta oġġetti u l-proviżjoni ta' servizzi tispiċċa biex tikber l-inflazzjoni, b'ekonomija taf tidħol f'ċiklu fejn l-inflazzjoni tibqa' tiżdied. Il-General Workers Union fl-aħħar jiem ipproponiet li f'dawn iċ-ċirkostanzi eċċezzjonali għandha tingħata żieda parzjali mill-kola minn qabel sabiex tkopri iż-żieda fil-prezzijiet.